L-avukat Bernard Grech li qed jissemma ħafna li fil-futur qrib jista' jieħu f'idejh it-tmum tal-Partit Nazzjonalista beda jdur il-Gażini. Matul il-jum tal-ħadd, Bernard Grech beda jżur il-Gażini Nazzjonalista u mar fil-Gażin Nazzjonalista tal-Imġar. Grech li jkun mistieden fuq ix-xandir biex ikun ta' feles għal Partit Nazzjonalista u jimbotta lilu nnifsu bħala salvazzjoni tal-Partit tal-Maduma tella anki ritratti fuq il-profil tiegħu fuq Facebook biex juri x'qed jagħmel. Sorsi fid-Dar Ċentrali li tkellmu magħna qalu li din il-mossa xejn moġbot lin-nies ta' Delija li interpretawha bħala waħda li fiha ħafna x'tifhem u li Bernard Grech diġà qed joħroġ għan-nofs lil Delija. Dawn l-istess nies qrib Delija insemmu jgħidu li Grech beda jiltaqa' mat-tesserati u l-partitari sabiex jikkontesta għal kap nazzjonalista. Minkejja li bħalissa Adrian Delija huwa l-kap u sa sena ilu kien igawdi l-fiduċja mill-kunsilliera, issa li ġie sfiduċjat 3 darbiet id-deputati ribelli qed jippruvaw waslu sabiex issir elezzjoni għal kap nazzjonalista. Sorsi fid-Dar Ċentrali qalulna li jidher li Bernard Grech beda baxx bil-kampanja tiegħu billi jibda jżur il-Gażini sabiex jekk ikun hemm elezzjoni għal kap dan jibdew isiru jafuh it-tesserati u jipprova jeleb lil Adrian Delija. Dawk qrib il-kap nazzjonalista qalulna li mhux esklus li Bernard Grech huwa persuna mbuttata mill-fazzjoni ta' Simon Busuttil sabiex jieħu post Adrian Delija. Fil-fatt nhar il-ġimgħa waqt li d-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi beda jagħmel il-mistoqsijiet waqt l-inkjesta pubblika b'rabta mal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, Bernard Grech għamel xi ħin fl-awla jisma' lil Jason Azzopardi. Il-mossa li għamel il-ħadd Bernard Grech kompli toħloq aktar rabja fin-nies ta' Adrian Delija. Irrabjati li hemm nies li qed jagħmluha daqshekk ovvja li jridu jieħdu post il-kap. Mhux biżżejjed hemm Komodini Kakija li trida ta' kap tal-Oppożizzjoni issa għamdan għalinna l-istess sors tagħna fid-Dar Ċentrali.